Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insalmilkom u nilqakom għal episodju 19. F'episodju 18, wara 24 siegħa fil-Palazz tal-Banka tal-Ġurati, Napoleon mar jgħaddi 6 ijiem fil-Palazz ta' Parisio, fejn fi żmien hekk qasir qaleb lil Malta ta' taħt fuq. F'waħda mill-laqgħat ma' Napoleon, ċensu Barbara talbu biex jaħles lil xi ħabsin illi kienu jaħlu l-ħabs għax kienu jxaqilbu lejn il-Franċiżi u oħrajn għax ħadmu kemm felħu kontra l-ordni. Il-ġeneral mill-ewwel qatalu xewqtu u bis-saħħa ta' hekk Michel Anton Vassalli u Dum Mannarino ġew meħlusa bla telf ta' żmien. Il-flotta Ingliża kienet tinsab fil-punent tal-Mediterran u kienet mejta biex taqbes fuq Napoleon, għalhekk ħtieġlu illi jfittex jitlaq minn Malta lejn l-Eġittu mill-aktar fis. ċensu Barbara kellu jmur Pariġi biex iwassal il-messaġġ lid-direttorju Franċiż bir-rebħa ta' Malta fisem Napoleon u jgħaddi xi rigali lil Josephine u lil Maria Carolina. Napoleon oġbu ħafna l-ħsieb ta' ċensu illi jibgħat xi żgħażagħ fi Franza biex jistudjaw u jieħdu d-drawwiet tal-Franċiżi. Fost dawn iż-żgħażagħ kien hemm Eugène Manduca, bin il-Konti Manduca. Il-Maltin meta ntebħu lill-Franċiżi bdew ineżżaw u jgħalqu xi knejjes u monasteri, ma oġbithom xejn. Għalhekk bdew il-laqgħat minn taħt biex il-Maltin jeħilsu mill-ħabel illi kull ma jmur kien aktar jissikkalhom on. Il-Kapillan Karwana rat is-salib u qal talba għall-erwieħ tal-Purgatorju. Grazie tal-Messier, u tal-Ibel, u tal-Ispirtu Santu. Amen. Għaddihom omulej il-mistriħ ta' dejjem, il-dawl ta' dejjem jirti fuqhom, jistriħu fis-skiem, hekk ikun. Bisem tal-Messier, tal-Ibel, u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-lejl tajjeb lilkom il-koll. Il-lejl tajjeb. Il-lejl tajjeb. U imbagħad is-Sur Slaw mar inaddaf il-musmar tal-meċ tal-kandelabru taż-żejt. Ħaġa li dejjem kien jagħmel meta l-ħbieb jibdew jitilqu lejn djarhom. Dawk malajr fehmu illi Sur Slaw xtaq jaqta fil-qasir, għalhekk għamu selmu bil-qalb lil xulxin u nfirdu. Fil-waqt li l-ħbieb kienu miġburin fl-ispiżerija tal-Qormi jitmasħnu fuq il-qada mwera ta' Malta, fil-Palazz tal-Belt kien hemm laqgħa oħra tal-ħbieb ta' Franza. Vaubois kien stieden il-membri tal-Kummissjoni tal-Gvern u xi wħud mill-irjuż kbar u għonja tal-Gżira biex irressaqhom lejn xulxin u jħallathom. Fost il-mistednin kien hemm Bozredon, il-Kanonku Karwana, is-Sinjura Bettina u xi żewġ nobli Maltin. Il-laqgħa kienet ferriħija u l-kap tal-Gvern kien qiegħed jagħmel mill-aħjar biex jagħti pjaċir lill-mistednin. Iżda dawn ma kinux jidhru f'sikthom l-aktar il-Maltin illi l-ħin kollu kienu jżommu ruhom għalihom u jżelqu xi kelma minn taħt il-sien. Il-ħtija kienet aħbar illi nstemat dik il-lejla u li ma tantx kienet tal-qalb ta' dik il-klassi ta' Maltin illi kienu mistednin fil-palazz. Xi ħadd momi wara legalità aktar milli miġbut lejn il-libertà tal-mottu tar-revoluzzjoni kien webbel lil Vaubois biex ixandar għajt tal-ħelsien li fih in-nobli ikunu mġalin jħarqu id-diplomi tan-nobiltà fuq l-artal qudiem l-arblu tal-ħelsien imwaqqaf f'nofs il-misraħ tal-palazz. Ħalli l-poplu ikollu xhieda illi għall-Gvern ta' Franza kulħadd huwa ndaqs sew minnu nobli u min mawiex. Is-Sinjura Bettina u l-Kanonku Karwana, it-tnejn imnislin minn demm nobli, tmeżmżu għax dik l-aħbar
arsitom fil-laħam il-ħaj. Imma kellhom jibilgħuha għax ma kienx jixraq li huma jgemgmu wara li kienu tant faħru it-tmexxija tal-gvern Franċiż. Il-ġeneral Vaubois u l-uffiċjali Franċiżi daru bil-qalb kollha bil-kanonku bis-Sinjura Bettina u rewhom ġieħ u qima. Imma għalkemm dawn ħassew ruhom gburin, ma kienux għal kollox ħenjin u kienu minn tal-ewwel illi raddu l-ħajr tal-istidina lil Vaubois u ħarġu mill-palazz. Fil-misraħ ta' qoddim il-palazz kien hemm il-banda tar-reġiment Franċiż. Imma ftit wisq kienu Maltin jisimgħu. Aktar kien hemm irġiel bil-qeda fuq ix-xriek ta' qoddim il-ħajt tal-palazz. Is-Sinjura Bettina kellha l-kaless jistenniha qudiem il-Knisja tal-Griegi. Imma mid-dera ma kellix ħajra tinfiret mill-kanonku. Donna xtaqet id-dum ftit ieħor miegħu biex issemmilu xi ħsieb li kien iberren f'moħħha. Għalhekk, meta ħarġu mill-palazz, ġibdu mal-lemin u bla ma waqfu għal ħin wieħed biex jisimgħu l-banda, daru lejn il-Knisja tal-Griegi. Nitħajjar nimxi saddar, qalet is-Sinjura. Nixtieq nagħmel passejn jien ukoll. Żied il-kanonku. Fuq hekk is-Sinjura għamlet sinjal lil kuċċier tal-kaless biex isuq qabilhom u u l-kanonku baqgħu sejrin bil-lalima jitkellmu fuq id-digrieti tal-gvern illi kienu ħerġin wieħed wara l-ieħor u l-aktar fuq l-aħħar wieħed fejn kien hemm l-ordni biex in-nobli jaħarqu id-diplomi tan-nobiltà tagħhom. It-tnejn kienu mħassbin u miżrumin bħal min ikun jistenna ħaġa u għal rrieda tiġih oħra. It-tnejn kellhom rashom mimlija biħsibijiet kbar. It-tnejn kienu jħossu ruhom Maltin imma ma kinux jistgħu jemnu illi kienu mqarqin. U fuq kollox ma kellhomx ħila jistqarru lilhom infushom illi kienu żbaljaw fl-għażla tagħhom. Min jaf Vaubois x'fettillu joħroġ dan id-digrit biex in-nobli jiċċaħdu min-nobiltà tagħhom f'nofs il-pjazza. Donnu jrid iwaqqana ċajt quddiem il-poplu. Qalet is-Sinjura mbaqba u mberna. Jeħtieġ isir lajb imma ħażin ikun għal min jagħmlu. Żied il-kanonku taħt l-ilsien, donnu qiegħed jitkellem waħdu. U daqshekk Vaubois mhux sejjer jiġbed il-kotra lejn il-ħakma Franċiża? Barra dak id-digriet hemm oħrajn wisq għar minnu, ma nafx il-poplu kif se jġerraħhom. Hawn tgemgim kbir, hawn tixwix ikraħ. Napoleon kien maġġel wisq biex jitlaq. Li baqawn ftit ieħor kien isewwi kollox. Napoleon kellu min jitrot warah, qal il-kanonku, u minnu fih tabaq fomm, donnu sobien minn dak li qal. Napoleon kellu 700 sena biex jasal l-Eġittu, għax minn hemm jaqbeż fuq l-Indja u jaħkem nofs id-dinja. Qalet is-Sinjura Bettina, donna biex tfisser għaliex il-mexxej ta' Franza telaq bil-aġla minn Malta. Sadattant il-kanonku Sinjura Bettina kienu waslu ħdejn il-palazz tal-Kastellanija fejn iltaqgħu ma' George Barbara illi kien tila jaġġel mit-triq tal-ganċ. Meta raħ il-kanonku ġibet il-komma tas-Sinjura biex tiskot u t-tnejn kienu se jibqgħu sejrin donnom ma rawħx iż-żagħżugħ ormi. Imma dan malli lemahom resaq fuqhom kollu ferħan, selmilhom bil-qima kollha u bla ma tahom żmien iroddulu t-tislima. Għalilhom bil-ħatfa u bil-ferħ. Insalmilkom, smajtu l-aħħar aħbar. Is-Sinjura Bettina u l-kanonku waqfu u ħarsu lejn xulxin bil-ħatfa. Deru sajmin mill-aħbarijiet, imbagħad il-kanonku li ma kienx jimbaram malajr qal: Hawn tant lajja u xnijat jiġru muremmen kull ma jingħad. Ma dina mhix lajja ta' ċajt, din aħbar illi trijat lil Vaubois.
u sejra tagħtikom x'taħsbu lilkom tal-Kummissjoni tal-Gvern? Żied Barbara fil-waqt illi żebbeġ għajnejh. Mela x'aħbar din? Staqsa l-kanon kum fantas. Nelson kisser il-flotta Franċiża u ħarbat il-qawwa ta' Bonaparti fuq il-baħar. Wieġeb George Barbara kelma wara l-oħra, bil-lajma u bil-ħrara donnu biex isemma sewwa dak illi kien qiegħed jgħid. Il-kanon kun ħasad. Ħares bil-ħatfa lejn is-soldat illi kien għassa fil-kantoniera ta' Kastilja. Donnu beżan mill-uniformi Franċiża. Is-Sinjura Bettina tħawdet u nstarmet. Ma rriditx temmen dik il-bxara, iżda ma sabitx kliem biex tgiddiba. Lil ta' Barbara qatt ma ħamlithom għalkemm ġieli pruvat tinqeda bihom, imma issa meta semat il-George mimli ferħ u għena jagħtihom dik l-aħbar, qalba faret bl-imrar għalih u xtaqet tiżbranaħ. F'daqqa waħda għadbet, ġabret xufteha u kemxet moħħa. Daret bil-erra lejn George Barbara u staqsietu. U int, din ix-xnieħa, minn fejn mor ġibta? Ġijaj li għasfur, mish mara Nil. Wieġeb George u emes għajneħ. Sadattant beda jinstema traħim u talb u xi kelma ħażina wkoll mit-twieqi tal-ħajt tal-ganċ. Dawk it-twieqi kienu jagħtu għaċ-ċelel tal-ħabs ta' taħt il-Kastellanija u l-ħabsin illi kienu magħluqin erba' f'kull ċella. Kellhom id-drawa jittawlu għat-triq minn wara l-ħadid ta' twieqi biex min ikun għaddej iħenna lihom u jnawlilhom xi ħaġa. Sadattant beda jinstema' traħħim u talb u xi kelma ħażina wkoll mit-twieqi tal-ħajt tal-ganċ. Dawk it-twieqi kienu jagħtu għaċ-ċelel tal-ħabs ta' taħt il-Kastellanija u l-ħabsin li kienu magħluqin erba' f'kull ċella. Kellhom id-drawa jittawlu għat-triq minn wara l-ħadid ta' twieqi biex min ikun għaddej iħenna lihom u jnawlilhom xi ħaġa. Il-kanonku dawwar wiċċu lejn it-twieqi tal-ħabs u ra wara l-ħadid ħadd ta' jdejn imqabdin mal-grada u rjusu ċuħ mixrubin u maħmuġin blaħja twila ħajnejn fil-ħofra, xar imqanfet u ħalq imċarrad f'daħka sfiqa jew tajjiba kera. Kem għandu għarroskom? Arloq ma' ħobs kem nitrejtu. Rridu niklu kol ta' fawx. Ja, abdax Abu Atalonja, ma' men ġewaf, ja, nisbla għalta. Jak s-ninsabu fih. Kem nitrejtu. Nawlu naġaħaġa x'niklu tridu ja abdax Xaħat minn dawk il-ħabsin ara fil-kanonku u għajjatlu bleħen ta' tnaħniħ. Xaħat ieħor sejjaħ lis-sinjura bit-pespisa insolenti. Sinjura l-kanon! Tajba kanonku! Ma minn ġewaf! Kanonku ħarwan, għaraftek ta' ma tafx ta' zilom? Sinjura, zbejħa, għem minn sabiħa l-lum? Naħseb li aħjar niċċaqalqu minnaw xita Sinjura Bettina. Iva, Sur Kanonku, naħseb li aħjar niċċaqalqu minnaw. Nsalmulek, Sur George, se niċċaqalqu aħna. Jiena wkoll Sinjura Bettina tfadalli ħafna xogħol nagħmel hawn il-belt. Insalmilkom mill-ġdid. Dun Franġesk u s-Sinjura infixlu, ħassew bħal mistħija taqa' fuqhom. Selmu kiesaħu biret lil Barbara u telqu jaħġilu lejn il-palazz ta' Parizio biex jaħilsu mill-insolenzi tal-ħabsin
u jixtarru l-aħbar li kien Tom George Barbara. Ftit jiem wara l-aħbar li ġibilhom George Barbara, il-kanonku Karwana u s-Sinjura Bettina ħadu xejra illi ħadd ma kien jistennija minnhom. Dun Franġisk Saverju reġa' beda jersaq lejn ix-xirka tal-ispiżerija tal-Qormi u s-Sinjura Bettina stiednet lil George Barbara biex imur qatta xi siegħa fil-palazz ta' Parisio. Lejla waħda waqt li l-ħbieb ta' Surslaw l-ispiżjar tal-Qormi kienu miġburin bħas-soltu jgħidu kelmtejn fuq il-qagħda f'Malta, instama l-ħoss ta' Kales jieqaf quddiem il-bieb tal-ispiżerija. Il-kuċċier għajjat biex iwaqqaf iż-żiemel u r-roti ċaqċqu mal-waqfien. Instamat il-biba tal-Kales tinfetaħ u ftit wara deru telajn l-erba tarġiet ta' quddiem il-bieb il-kanonku Dun Franġisku Saverju Karwana u l-ħabib tiegħu is-surmast Dun Mikel Xerri. Għaddu, bibtana, għaddu, jidħlu. Is-Surslaw Tom il-merħba bihom. Merħba bikom. Waslu z-zabbuġejn. Għal bil-ħliqa is-Sur Vicenz Borġ fil-waqt li qam biex inawlilhom siġġu. Għanħudu siġu, aqbad, parġi. Ejja, newwa naqbad. Fuq 3 toqgħod il-borma? Żied Anton Barbara u mejjel rasu lejn Mikil Anton Vassalli, iż-żabbuġi ieħor li kien wasal qabel dawk l-aħħar tnejn. Sewa qtajt Anton, fuq 3 toqgħod il-borma. Għawl qadim dak Anton. Dun Mikil resaq lejn Mikil Anton u dlong qabad taħdita miegħu fuq it-tagħlim ta' grammatika u taqlib mill-sin Latin għal Malti. Iżda l-kanonku tefa' xi ħarsa jew tnejn minn taħt lejn Vassalli u mar intasab il-bogħod minnu ħadejn innu żgħar b'taħat-tart li minnu fih beda jgemgem fuq id-dbabis tal-gvern Franċiż. Bil-qima killa li għandu lejk sul kanonku. Entom tal-Kummissjoni tal-Gvern, ħaqkom min ibes biskom tafux. Il-notar, il ma kienx jaf jistaħba wara subaħ. Il-kanonku madux fil-Kommissjoni tal-Gvern. Qabes jgħid Dun Mikel Xerri, fil-waqt illi dawar wiċċhom bissem lejn il-ħbieb donnu biex jagħtihom dik l-aħbar tajba. Tal-Kummissjoni. Staqsew xi wħud għalenija. Rani hemm mhux għadu aktar, neżat tarħa, raddilhom u telaq. Tenna Dun Mikel bil-ħliqa. Li kont jien mill-ewwel ma kontx nidħol. Insta ma jgħid waħdu Vassalli, il-kanonku Karwana ħares bil-erra lejn Vassalli. Wajneħ bdew tajru xrar. Imma xi tnejn minn dawk li kienu miġburin hemm deru illi kienu jaqblu ma dak iż-żagħżugħ idealist. Dawk l-imberkin ta' żewġ żebbuġin f'xejn ma kienu jaqblu bejniethom u kull meta jsibu ruħhom flimkien flok ma joqorbu lejn xulxin kienu aktar jitbedu minn xulxin. Dak il-ħin daħal is-Sur Pawl Parisio illi kien reġa' mar joqgħod fil-palazz tiegħu tan-Naxxar u ħalla lill-oħt il-mara tiegħu is-Sinjura Bettina fil-palazz tal-Belt. Mid-dera li Sur Pawl kien inqalalu xi inkwiet għax kellu wiċċu mberen u għajnejh jibru bla ma wieġeb għal merħba ta' ħbiebu għal bdadija. Merħba Sur Pawl. Dawn il-Franċiżi issa qegħdin jagħmlu żejjed. Jaħtieġ illi naħilsu minnhom. Fil-ħin Parisio lemaħ il-kanonku u wiċċu tqarras għax u ma rridx iġib fil-għali l-ispiżjar Slawgat illi kien imlaħħaq mill-Franċiżi President tal-Municipalità tal-Qormi. Għalhekk il-kanonku telaqhom ma jridx ikollu aktar x'jaqsam magħhom. Qabes qal Dun Mikel Xerri. M'għandhomx ma nagħmel bħalu sejjer. Żied is-Surslaw li bħala sit id-dar fejn kienu kien imiss lilu li jżomm laqda fost il-ħbieb. Is-Sur Parisio nefħa ta' bniedem imdejjaq u s-sokta jgħid. ċaħdurna drittijiet tagħna, ġaluna nisilfuhom il-flus bil-fors, issa iridu jkasbruna saħansitra f'darna. Kif inhi din anqas f'djarna ma jridu jħalluna kwieti. Staqsa Anton Barbara.
Il-ħbib kollha dawru wiċċhom lejn is-Sur Parisio jistennew jgħidilhom x'kien qiegħed ibaqbaqlu demmu. Inqalulek jgħid. Staqsa s-Sur Slaw. Inqalali ngħid, qabel ġejt hawn ġgajta soldati Franċiżi daħlu fil-palazz tiegħi tan-naxxar ifittxu lill-laħt il-mara Sinjura Bettina biex jarrestawha. Kull min kien fil-kamra inħasat għal dik l-aħbar. Min baqa ħosbien, min miżrum, min mibluħ u min donnu ma rridx jemmen dak illi sema. Jirristew lis-Sinjura Bettina. Qal mistaġeb is-Sur Slaw. Wejjaġ li ma jitwemnux dawn l-aħwa. Żied is-Sur Viċenz Boċ. Mela nqas rispett lejn il-ħbieb ma baqalhom dawn. Fenda Anton Barbara. Il-ħbib kollha nstarmu għax ma rfux x'ibdew jaħsbu u jgħidu. Il-ġibda li Sinjura Bettina kella lejn Franza kienet ħaġa magħrufa minn kulħadd. U dawk il-ħbieb kollha kienu jafu li Sur Parisio ma kienx jaqbel għal kollox ma dik il-fanfaruna ta' mara. Imma biex ma jiftħulux il-pjaga baqgħu bla ma talbuh ifissirlhom għaliex is-soldati Franċiżi kienu marru ifittxu s-Sinjura Bettina. Is-Sur Slaw tefa' ħarsa minn taħt lejn il-kanonku Karwana. Iżda dan dar sajjem minn kull ma kien ġara. Dak illi kien ġara tnissel minn tilwima li s-Sinjura Bettina kella mal-ġeneral Vaubois, il-kap ta' Malta. Dik il-mara intriganti kella rasa mimlija wes bis-sinjorija u n-nobiltà tagħha u fl-istess ħin kienet tħoss ruħha gburija bir-rispett li wara leha Napoleon Bonaparte meta rebaħ din il-gżira. U wara li dak il-ġeneral telaq minn Malta, ħasbet illi kienet sejra tibqa' setana u l-kelma tagħha ma jiksirha ħadd. Kienet ħadita bi kbira meta l-ġeneral Vaubois ħareġ ordni biex in-nobli jaħarqu diplomi u digreti tan-nobiltà tagħhom għaliex skont l-egwaljanza tal-gvern Franċiż iċ-ċittadini kollha kienu ndaqs ma kellux ikun hemm għoljien u baxxi. Is-Sinjura Bettina ma setax iġġerra dik l-ordni. Li kienet twildet u għexet taħt l-umbrella tal-burokrazija u għaddit ħajjita kollha fost lejm, it-tlellix u t-tiġbid tal-klassi ma setax tifhem għaliex fid-dinja is-siwi ta' bniedem għandu jitqies minn amilu u mhux mill-pretenzjonijiet ta' niesu jew ħabiebu. Għaliha id-dinja kienet maqsuma f'żewġ isma, dak tal-qaddejja u dak tal-mexxejja. Din it-taqsima kienet sagrosanta għal dik is-sinjura, kienet il-qofol ta' ħajjita u hi kienet tifhem li d-dinja taqa' fix-xejn jekk tintemm dik it-taqsima. Għalhekk malli għadda minn widneha li Vaubois kien amar li jinħaraq kull elm ta' nobiltà, is-Sinjura Bettina marret il-palazz u talbet idaħħluha malajr tkellem lill-kap tal-gvern. Vaubois kien Franċiż galanti u tħuli, imma ma kien iħalli l-ħadd jindaħallu fl-affarijiet tiegħu. Kien raġel sod u ta' dixxiplina, imma ma kienx żor, anqas imqejt u fuq kollox kien jisma' lil kull min jixtieq ikellmu. Is-Sinjura Bettina merfuha fuq għadda u minn fuqha bija nfisha. Bil-kemm ta' żmien il-paċi ħabbar isimha lil Vaubois, daħlet taħġel, iżda kienet sit ta' kull ma hemm. Il-ġeneral kap tal-gvern u ċittadin Renaud d'Angli, kummissarju tal-gvern, illi kienu jitkellmu bejniethom, għamu hekk kif daħlet is-sinjura u Vaubois resaq leha u bil-qima kollha new li lajdu u stidina toqgħod bil-qiegħda. Iżda mill-ewwel uriet li ma kienx f'sikta kellha wiċċha mqarras u għajnejha jleqqu u xufteha miġbudin
donnom biex ma jħallux joħroġ il-kliem ibes illi dak il-ħin il-sena xtaq iqasad. Fiex nista' naqdik, Sinjura? Irrid inkellem il-ġeneral Vaubois minnu fih. Joġbok tistenna bil-qeda hawnhekk, Sinjura, ħalli mmur ngħidlu bik? Ma nistenna xejn, warrab minn nofs. Nistenna, Sinjura, stenna! Għatlek, warrab minn nofs, għax se ngħaddi minn fuqek. Sur ġeneral! Mademoiselle Bettina Dorel, s'il vous plaît. Signora Bettina, ħalina din iżjar ta' onur kbir, imma li konna nafu li jinti xtaq tkellimna, konna niġu aħna għandak u mux inħallu lilek tieħu dan li skomodu. Għal Vaubois bil-galbu ta' bniedem imdorri fl-etiketta tas-soċjetà l-aktar mażula. Għallum se nieqaf hawn, sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim. Għadkom kem smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, drammatizzat mir Robert Scalpello.